Il-plastik ta' kuljum preżenti f'ħafna aspetti tal-ħajja tagħna u jirrappreżenta element kruċjali fl-ekonomija tagħna. Meta nqablu l-plastik ma' materjali oħra riċklabbli, inżibu li huwa materjal bl-inqas rata ta' użu mill-ġdid. Il-plastik huwa l-inqas materjal li jiġi riċklat. Il-plastik jispiċċa fil-miżbliet, jinħaraq u saħansitra għar jintrema b'mod inadegwat biex finalment jispiċċa fl-ebħra tagħna b'konsegwenzi ta' ħafna ħsara lill-kreaturi tal-baħar u lill-baħar fih innifsu. Jannar 2021 hija data importanti għax fil-Gżejjer Maltin seħħet bidla storika fir-rigward tal-plastik li jintuża darba biss. Din is-sena daħlu fis-seħħ żewġ regolamenti ġodda fuq restrizzjonijiet fejn għandhom x'jaqsmu. Itqejjed fuq is-suq ta' bastijiet tal-plastik ħfief u prodotti tal-plastik li jintuża darba biss, jew kif huma aktar magħrufin single-use plastics. Fil-fatt, f'Jannar ta' din is-sena, l-importazzjoni u l-manifattura għaċ-ċirkolazzjoni fis-suq lokali ta' pastijiet tal-plastik ħfief huma projbiti. Barra minn hekk, mill-2022, il-provvista tal-pastijiet tal-plastik ħfief għad-distribuzzjoni u l-użu fuq is-suq lokali se jkunu projbiti. Fil-fatt, mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena, it-qejjed fuq is-suq ta' ċerta prodotti bħal cotton buds, platti, cutlery, straws, sticks tal-balloons, kontenituri tal-ikkel u x-xorb li huma għamulin mill-ġablu u prodotti oħrajn li huma għamulin mill-plastik osta degradabli se jkun projbit. Mit-tlieta tal-Lulju 2024 it-qejjed fuq is-suq ta' kontenituri li jittab tagħhom huwa magħmul mill-plastik se jkun projbit sakemm it-tappijiet tal-plastik ma jkunx imqabbad mal-kontenitur matul l-użu kollu tiegħu. It-tranzizzjoni biex inqata kompletament il-plastik li jintuża darba biss hija mifruxa fuq medda ta' xhur biex ikun żgurat li kull entità kummerċjali konċernata tkun tista' tadatta għal dawn it-tibdiliet importanti biex nipproteġu l-ambjent Malti. In-negozji u kumpaniji li huma involuti fi proibizzjoni li daħlet fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena kienu kollha informati b'diversi mezzi ta' komunikazzjoni. L-importaturi kellhom jagħmlu l-arranġamenti neċessari sabiex huma jkunu konformi mal-liġi. L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi flimkien madwana qed jieħdu miżuri neċessari sabiex l-importazzjoni, il-produzzjoni u eventwalment il-beħ u d-distribuzzjoni ta' prodotti tal-plastik li jintużaw darba biss ikunu projbiti fuq is-suq lokali. Fl-aħħar jindaħal fis-seħħ l-avviż legali li jipprojbixxi l-importazzjoni ta' single-use plastics, dak il-plastik li jintuża darba biss u li jagħmel ħsara kbira lill-ambjent, lit-turiżmu u l-ekonomija Maltija. Dawn il-single-use plastics huma fost oħrajn pożati bħal frikets, kieken, tazzi u platti tal-plastik illi għamlu ħsara kbira l-ixtajtiet u l-bajjiet tagħna meta jintremaw f'dawn iż-żoni. Ħsara wkoll l-ibħra tagħna, allura għalhekk għandna campaign ta' single-use plastics imma wkoll tal-Saving Our Blues fix-xhur illi għaddew. Issa l-ħidma tagħna tkompli mixja biex tnax il xar ieħor nipprojbixxu l-beħ tagħhom u allura inkomplu nimxu lejn id-direttiva illi għandna tal-Unjoni Ewropea. Tajb infakkar ukoll illi fl-aħħar ta' dis-sena se jkun wkoll il-Beverage Container Refund Scheme. Hija skema biex bekk nirkupraw il-flixken tal-plastik, metall, alluminium kif ukoll tal-ħġieġ illi jitpoġġa fis-suq. U allura inkomplu mixxin ukoll lejn il-miri tal-riċiklaġġ illi l-pajjiż għandu.